19 ta' Diċembru Beatu Urbanu V Papa għex bejn l-1310 u l-1370. William de Grimord, il-futur Papa Urbanu V, kien ġej minn familja nobli Franċiża u twieled fi Gressac, fil-Languedoc, Franza. Daħal mal-Benedittini f'Chirac u studja f'Montpellier, Tourlos, Pariġi u Avignon. Kien ordnat saċerdot u ħa id-dottorat fil-liġi u kiseb fama kbira bħala professur tal-liġi f'Montpellier u f'Avignon u serva bħala vikarju ġenerali fi Clermont u Fuzet. Ta' 42 sena il-Papa Clement VI ħatru abbati ta' St. Gemins f'Auxerre u serva fuq ħafna missjonijiet diplomatiċi fl-Italja. Papa Innoċent VI ħatru abbati ta' San Vittore f'Marsilja fl-1361 u legat tar-Reġina Ġwanna tal-Italja f'Napli. Kien hawn meta hu intażel Papa fl-1362 f'Avignon meta l-kardinali ma setgħux jiftehmu biex jażlu wieħed minn fosthom wara l-mewt ta' Innoċent VI u ħa l-isem ta' Urbanu V. Urbanu kompla juri interess fl-edukazzjoni u waqqaf l-Universitajiet ta' Cracovia u ta' Vienna u kien eżempju ta' sempliċità u integrità. Kien ħieles minn nepotiżmu u ħadem ħafna għar-riforma tal-Knisja. L-akbar qatt ta' pontifikat tiegħu kien ir-ritorn tiegħu minn Avignon għar-Ruma, minn fejn il-Papa kien ilu nieqes 60 sena. Għamel dan il-pass kuraġġuż minkejja l-oppożizzjoni tal-kardinali u l-qorti Franċiżi meta il-kardinal Albornoz rebaħ mill-ġdid l-istati tal-Papa fl-1367. Urbanu V b'enerġija kbira beda jibni mill-ġdid il-bażiliki l-kbar li kienu ġarfu, iżda wara 3 snin mifni bid-diżordinijiet lokali ċeda għal diversi pressjonijiet kif ukoll minħabba l-imħabba li kellu għal Franza u reġa' lura lejn Avignon minkejja t-twissija ta' Santa Briġita li jekk jitlaq minn Ruma imut f'qasir żmien. Mewtu ġrat f'Avignon fit-19 ta' Diċembru tas-sena 1370 f'inqas minn 3 xhur wara li ħalla Ruma. Il-kult lejh kien approvat minn Piju IX fl-1870. Is-sempliċità f'nofs il-poter u l-kobor li kellu tidher li tiddefinixxi li dan il-qaddis li aċċetta b'diffikultà il-papat tiegħu iżda baqa' Patri Benedittin f'qalbu. Dak li jiċċirkundana m'għandux għalfejn jinfluwenzana b'mod negattiv. Tassew li għal Beatu Papa Urbanu V nistgħu napplikaw dawn il-versi mill-ewwel ittra lil Korintin, kapitlu 13, vers minn 4 sa 6. L-imħabba ma tintefaħx biha nnifisha, ma titkabbarx fuq l-oħrajn, ma tagħmilx dak li mhux xieraq, ma tfittix dak li hu tagħha, ma tifraħx bl-inġustizzja, imma tifraħ bil-verità. Imma xi jfisser eżatt dan u kif nistgħu bħal Papa Urbanu ma neqdewx bil-pożizzjoni tagħna biex nitkabbru fuq l-oħrajn, imma biex inservu lill-oħrajn u nwaslulhom il-verità u l-imħabba ta' Kristu. L-imħabba ma tintefaħx biha nnifisha, ma tagħmilx biex tidher hi, anzi l-imħabba tingħata b'mod li tikkonsma lil dak li jkun u għalhekk l-imħabba ma titkabbarx fuq l-oħrajn. Aħna ħafna drabi meta naħsbu fil-leaders ta' din id-dinja, naħsbu li l-poter għandu x'jaqsam mal-arroganza, jew inkella mal-aggressività, jew mal-vjolenza. Imma l-imħabba għaliex il-qadi huwa forma sabiħa tal-imħabba ma titkabbarx fuq l-oħrajn. Ma tmekomx taħt saqajja, ma tikkalpes tagħhomx. L-imħabba ma tagħmilx dak li mhux xieraq. L-imħabba allura toss l-onestà, l-integrità. L-imħabba tevita dak kull li mhux xieraq. L-imħabba tgħin lid-dinjità ta' dak li jkun, tarafa, tippromovija. L-imħabba ma tfittix dak li hu tagħha.
L-imħabba ma toqgħodx tagħmel il-kontijiet. L-imħabba ma tgħidx dan huwa dritt tiegħi. L-imħabba tagħti lil hemm mill-esiġenzi tal-ġustizzja. L-imħabba ma tifraħx bl-inġustizzja, imma tifraħ bil-verità. Jalla fuq l-eżempju tal-Beatu Urbanu 5, aħna nifirħu bil-ġustizzja, nifirħu bil-verità, nifirħu b'dak kollu li huwa sewwa u nġibu l-ġid u l-barka fuq l-għażiż pajjiż tagħna. Il-vera dixxieli ta' Ġesu Kristu jħobbu jservu. Huma jafu li meta huma jaqdu lil ħaddieħor huma jkunu qed jesprimu mill-imħabba vera tagħhom u jwettqu patt li huma għamlu fil-mamudija. Ix-xiniji s-sejħa tagħhom fil-Knisja jew l-irwol tagħhom fil-komunità huma jħossu fihom xewqa akbar li jħobbu u jaqdu lil mulej u lil xulxin. U int, fiex int fl-imħabba tiegħek lejn l-oħrajn? Tinqeda bil-pożizzjoni tiegħek kemm jekk hija ta' livell għoli u kemm jekk le biex taqdi lill-oħrajn bla ma tfittex dak li hu tiegħek? Kemm inti lest jew lesta li tirsisti biex sakemm ikun possibbli għalik iġġib il-ġustizzja u tixed għall-verità u s-sewwa anki jekk dan jiswilek ħafna. Talba. Missier Etern, aħna nirringrazzjawk għal dak kollu li bil-qawwa tiegħek irnexxielu jwettaq il-Beatu Papa Urbanu 5 matul il-papat tiegħu. Atina aktar irġiel u nisa qaddisa fil-Knisja ta' Ibnek li ħabirku għal kura u għas-salvazzjoni tal-irwieħ fi żminijietna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.